Grupp ta' azzjonisti ta' dak li kien il-National Bank of Malta talbu li l-kumpens ordnat mill-qorti f'Marzu li għadda jiżdied minn 111 miljun euro għal aktar minn 1400 miljun euro. Il-National Bank kien għala il-bibin tiegħu 51 sena ilu fl-1973, dan wara li sena qabel ġarrab telf ta' kapital u ta' depositu ta' banek oħra. Fl-istess waqt ma setax jikkontrolla l-ħruġ estensiv u intensiv ta' flus mid-depozitanti. Konsegwenza ta' dan il-gvern ta' dakinhar ħal bank fidu blassi u djun akkumulati u ġew trasferiti lil Bank of Valletta fl-1974. Fl-appell tagħhom grupp imdaqqa stazzjonisti sostnew li l-kumpens ta' 111 miljun ma kienx biżejjed. Qalu li l-kumpens ma kellux jinħadem fuq il-25% tal-isma li l-gvern għandu fil-BOV illum, iżda fuq l-isma kollha tal-bank. Dan ifisser li l-azzjonisti qed jippretendu li l-valur tal-isma jola minn kważi 146 miljun sem għal aktar minn 583 miljun u bekk il-kumpens fuq l-isma jiżdied għal ftit iżjed minn 794 miljun euro. Fit-talbit tagħhom l-azzjonisti qed jippretendu li jitħallsu wkoll id-dividends kollha li ħallas il-BOV li ammontaw għal aktar minn 474 miljun euro. Huma talbu li tħallsu wkoll ma' 647 miljun euro fi maxxijiet. Dan ifisser li l-azzjonisti qed jitolbu lil qorti tordna kumpens li jaqbes l-1400 miljun euro li jiġbor fih il-qliq kollu li l-BOV għamel tu dawn l-aħħar 50 sena u li max fuqhom. Min-naħa tiegħu l-gvern qed isostni l-azzjonisti qed jippruvaw jieħdu kumpens minn flus il-poplu li m'għandhom ebda dritt għalih. Qal li l-BOV mhux l-istess ħaġa bħal National Bank iżda bank ġdid minn flus kapitali kbir mill-gvern u bit-tmexxija ġdida. Il-gvern sostna li huwa assurd li l-azzjonisti jattribwixxu s-suċċess tal-BOV għan National Bank. F'sentenza ngħatat is-sena li għaddiet, il-Qorti Kostituzzjonali kienet osservat li minkejja li n-National Bank inħalla d-depożitanti jiġbdu flushom, il-ġbit tal-flus baqa' għaddej sal-punt li il-bank beda jkollu problema ta' likwidità li tanti gravat li ma setax ikompli opera u kien fi xifer ta' falliment.